Iktar minn 600 persuna applikaw biex jibbenefikaw minn skema li tnediet is-sena li għaddiet mill-Gvern biex persuni jixtru garaxx tal-Gvern. L-iskema mnedija mid-Dipartiment tal-Artijiet għandha ħsieb li min għandu garaxx tal-Gvern jew bkera jingħata ċans li jixtrih. Għal ħafna minn dawn il-persuni il-garaxx huwa qrib il-proprjetà tagħhom u għalhekk din l-opportunità isuha bħala waħda tad-deb. Aktar minn hekk ir-rata hija waħda vantaġġuża għal dawn il-persuni. Din l-iskema għalqet fid-29 ta' frar li għadda u bħalissa kull applikazzjoni qed tiġi proċessata biex sussegwentement isiru l-kuntratti ma' min wera interess. Din l-iskema kienet inċentiv biex tajn aktar familji li diġà huma sidin ta' djarhom biex jikkonsolidaw il-proprjetà tagħhom u jtuha aktar valur. Bħalissa għaddejja wkoll l-iskema tal-ħwienet li għalissa hija miftuħa l-ħwienet tal-Belt u li tagħlaq f'Mejju ta' din is-sena. Din l-iskema qed issir bħala proġett pilota fejn il-Gvern qed joffri fuq bażi volontarja li jagħti b'ċens għal 45 sena l-istabbilimenti li qed joperaw f'bini tal-Gvern. L-iskema hija l-ċerti kategoriji ta' ħwienet, partikolarment dwar retail u catering. Iċ-ċensi varja minn €500 għal kull metru kwadru fiż-żona l-aktar kummerċjali għal 20 metru kull metru kwadru għal proprjetajiet lil hinn miċ-ċentru kummerċjali. Iċ-ċens jiżdied b'10% kull 5 snin u hemm żoni li ġew esklużi mill-iskema. Kelliema s-Segretarjat Parlamentari responsabbli mid-Dipartiment tal-Artijiet ikkonfermat li mhux esklus li fil-futur ikun hemm skemi oħra.